Fl-aħħar jiem saret pressjoni fuq deputati nazzjonalisti biex ma jivvotawx favur il-mozzjoni tal-Partit Laburista. Mozzjoni li kienet tikkritika d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jagħti lilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa, fl-istess żmien li jolla l-kontijiet tad-dawl u l-ilma għall-familji. Jirriżulta li deputati nazzjonalisti li kritikaw din iż-żieda ġew avviċinati minn deputati oħra nazzjonalisti li qalulhom li jekk jivvotaw favur il-mozzjoni tal-Partit Laburista kienu ser iwaqqgħu lill-Gvern Nazzjonalista. Qalulhom ukoll li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien ikollu jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Fir-realtà kieku l-mozzjoni Laburista kisbet il-maġġoranza tal-voti fil-Parlament ma kienx ifisser li jaqa' l-Gvern, imma l-Prim Ministru xorta ddeċieda li jdawwar din il-mozzjoni vot ta' fiduċja fih u fil-Gvern. Lorenz Gonzi ma ħabbarx din l-istrateġija fil-miftuħ biex jevita aktar problemi f'każ li ma kienx irnexxielu jikkonvinċi lid-deputati kollha nazzjonalisti jivvotaw mal-Gvern. L-isforz biex id-deputati kollha tal-Gvern jivvotaw kontra l-mozzjoni baqa' sejjer sal-aħħar. Id-deputati nazzjonalisti kollha iddeċidew li jivvotaw mal-Gvern wara li l-Prim Ministru aċċetta li jressaq proposta li l-kwistjoni tiġi diskussa f'kumitat magħżul ippresedut mill-Speaker. Sorsi qalu lil dan l-istazzjon li għall-ewwel Gonzi ma rridx iċedi għall pressjoni li saritlu biex jagħmel din il-proposta, iżda mila għax beża li ser jitlef il-vot. Fejn is-soltu l-emendi għall-mozzjoni jsiru b'mod uffiċjali u stampati, din id-darba inkitbet fl-aħħar ħin u bliżejn.